Ġie ippubblikat fil-Gazzetta tal-Gvern l-abbozz ta' liġi li permezz tiegħu se jinħoloq ir-rwol ġdid ta' kummissarju għall-istandards fil-ġudikatura dan wara li l-abbozz li sa Presidenza mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista iżda għadda bil-maġġoranza tan-naħa tal-Gvern ġie firmat mill-President ta' Malta Miriam Spiteri Bono. Fil-fatt il-liġi ġdida imsejħa Att tal-2025 li emenda l-Kostituzzjoni ta' Malta daħlet fis-seħħ wara tnejn li għadda l-ogħla istituzzjoni nazzjonali ivvutat fuq att ta' klawżoli individwali f'abbozz ta' liġi b'emendi kostituzzjonali li kien jinkludi kemm dawk li kienu jeħtieġu l-approvazzjoni ta' żewġ terzi tal-Kamra kif ukoll l-oħrajn li setgħu jgħaddu maġġoranza sempliċi. Waqt li l-emendi kostituzzjonali kellhom għan komuni biex ikompli jissaħħaħ is-settur tal-ġustizzja f'pajjiżna kif anke maqbul mal-assoċjazzjoni tirrappreżenta lill-ġudikatura ġew approvati biss dawk maġġoranza sempliċi wara li l-Partit Nazzjonalista ivvota kontra kollox. Fil-fatt f'mument ta' maturità demokratika u riforma kollettiva inkixfet mill-ġdid il-maska tal-oppożizzjoni u l-ipokrezija tagħha anke f'qasam daqstant kruċjali avolja il-perċimes fit-tmexxija tagħha spiss jilabuha tal-paladini tal-ġustizzja u s-saltna dritt. Minkejja dan, f'kumment lil One News il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li mexxa dawn l-emendi għal elementi l-ġodda huma żvilupp importanti. Din hija riforma kostituzzjonali oħra li implementa dan il-Gvern biex ikompli jsaħħaħ id-drittijiet kostituzzjonali taċ-ċittadini kollha. Din l-aħħar allura minn sensiela ta' riformi qed tassigura aċċess għal remedju aktar effettiv lil dawk iċ-ċittadini fil-konfront ta' xi membri tal-ġudikatura li jkunu naqsu mill-obbligi etiċi tagħhom. Il-Ministru Attard spjega issa x'inhu l-pass li jmiss biex jinħatar il-Kummissarju għall-Istandards fil-ġudikatura. Il-pass li jmiss huwa dak li l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja tipproċedi bil-ħatra ta' min għandu jokkupa din il-kariga. Fl-aqwa ċertament interess ta' ċittadini kollha u tal-istess membri tal-ġudikatura li appoġġjaw din ir-riforma.